Kontra dak li jistgħu jaħsbu ħafna, Villa Guardamangia għandha storja twila li tmur lura mill-inqas 300 sena jekk mhux iktar. Impressjoni ħażina oħra wkoll illi jista' jkun hemm hi li Villa Guardamangia xi darba kienet proprjetà tal-Kuruna Ingliża. Din ukoll hija impressjoni ħażina. Il-Kuruna Ingliża kienet sempliċement tikri mingħand sidien Maltin. F'dak il-każ mingħand Joseph Schembri li kien biss l-aħħar wieħed minn sensiela twila ta' sidien Maltin mill-bidu ta' Villa Guardamangia pratikament sal-lum. Heritage Malta ħatkun qed tirrifletti u tirrispetta dan kollu fil-waqt li ħatkun tiffoka għal raġunijiet ovvji fuq dawk is-sentejn li fihom il-prinċep u l-prinċepessa għadu Malta. Però ħatkun qed tistudja wkoll u tispjega il-kuntest li fih dan ġara, il-kuntest kolonjali ta' Malta dak iż-żmien, kif ukoll l-istorja twila ta' Villa Guardamangia u s-sidien tagħha li tmur lura għall-bidu tas-seklu 18.